sal-bieraħ fil-għaxija kienu ħadu mill-inqas l-ewwel doża tal-vaċċin 42% tal-adulti Maltin u Għawċin. 42% li hija rata għolja ħafna. Jekk naraw l-aktar nies vulnerabbli, jiġifieri nibdew bl-anzjani, ir-rati hemmhekk huma għoljin ħafna. Jekk naraw persuni ta' fuq il-80 sena, hemmhekk laqamna 95% minnhom. Jekk naraw persuni ta' fuq is-70 sena, hemmhekk għandna rata ta' 86% li ħadu mill-inqas l-ewwel doża, u jekk naraw persuni ta' fuq is-60 sena, hemmhekk għandna rata ta' 76%. Dawk il-persuni li huma meqjusa bħala vulnerabbli għax ibatu b'mart kroniku serju wkoll, ħafna l-maġġoranza kbira minnhom diġà ħadu it-tilqima u fil-fatt 86% tal-persuni vulnerabbli ħadu diġà mill-inqas l-ewwel doża. Teachers u l-istaff tal-iskejjel tagħna, il-maġġoranza kbira tagħhom u ħanat il-figura ħadu it-tilqima, ħadu mill-inqas l-ewwel doża tat-tilqima, fil-fatt aħna batna 21,000 invit lil teachers u staff tal-iskejjel madwar Malta u Għawdex, u minn dawn il-21,000, 18,200 aċċettaw illi jieħdu it-tilqima, li jfisser illi għandna 86% tal-allima u tal-istaff tal-iskejjel illi huma imlaqmin mill-inqas bl-ewwel doża u hemm numru żgħir oħra li għadhom ukoll issa talbuna li jieħdu tilqima wkoll, u allura f'dawn il-ġranet ħajkunu qegħdin jieħdu tilqima wkoll. Ġifieri l-maġġoranza kbira tat-teachers 86% huma mill-inqas imlaqmin bl-ewwel doża. U qed mill-iżjed indikaturi li jinteressawna huma kemm ikollna nies fl-isptarijiet tagħna minħabba l-COVID u kemm ikollna nies fl-ITUs tagħna. U fil-fatt jekk tħares lejn Mater Dei biss, f'nofs Marzu, f'nofs ix-xahar li għadda, kienet ikollna medja ta' xi 140 pazjent kuljum li kien qed ikun jieħu l-kura tiegħu f'Mater Dei minħabba l-COVID. Din il-figura il-bieraħ kienet ta' 41, ġifieri minn 140 niżilniha għal madwar 40. L-istess jekk tħares lejn kemm kellna u kemm qed ikollna nies fl-ITU, jew fl-ITUs għax aħna ħadna l-passi kmien is-sena li għaddiet biex nżidu r-riżorsa tal-possibilità li persuni jieħu kura fl-ITU fl-isptarijiet tagħna. F'Marzu kellna massimu ta' 31 persuna attiv bil-COVID ġewwa l-ITUs. Il-bieraħ u dalgħodu hemm 8 persuni li huma attivi fl-ITU u 7 persuni oħra li m'għadhomx attivi bil-COVID imma li għadhom qegħdin jirċievu kura fl-ITU.